Natukom il-lejla tajba. Nilqowkom għal din ix-xandira diretta mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fl-Arb Għawdex fejn sejrin inwaslulkom il-Lectio Divina tat-tielet ħadd tal-Avvent. Din ir-riflessjoni sejra titmexxa mill-Biblista Monsinjur Lawrenz Xiberras. Ejjew nidħlu fil-qalba tal-liturġija tal-kelma illi l-Knisja toffrilna għal dan il-ħadd, ħadd il-ferħ, kif qed noqorbu bil-mod il-mod lejn il-festa tal-Milied. Inkantaw fl-imkien mal-kor. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Miġburin fl-imkien hawnhekk fid-dar ta' Marija, jew nitolbu lill-Ispirtu Santu dak li dellel fuqha fid-dar ta' Nazaret biex anki lilna jiddisponi r-ruħ minn tagħna ħalli nisimgħu il-kelma tiegħu, il-kelma dawl, il-kelma ħajja, il-kelma li turina u tatina skop fil-ħajja tagħna. Nitolbu lill-Ispirtu Santu biex ikompli iħeġġiġna f'dawn l-aħħar jiem ta' tħejjija. Illum 17 ta' Diċembru il-liturġija tidħol kollha kemm hi f'ambjent totalment differenti, l-aħħar taqsima tal-Avvent. L-aħħar 7 ijiem mis-17 sal-24. Il-qari li sejrin nisimgħu matul din il-ġimgħa pass wieħed wara l-ieħor irressaqna lejn l-opra kbira tal-inkarnazzjoni. Dan kollu bid-dawl u l-għajnuna tal-Ispirtu Santu. Nitolbuh biex lilna jimlina, idawwalna u ħeġġiġna bil-kelma tiegħu. Dan nitolbuh bi Kristu Sidna. Amen. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Kien hemm raġel mibgħut minn Alla jismu Ġwanni. Dan ġie bħala xhud.
biex jixed għad-dawl, biex bih kulħadd jemmen. Ġwanni ma kienx id-dawl, imma ġie biex jixed għad-dawl. Ix-xhieda ta' Ġwanni kienet din. Meta l-lut ta' Ġerusalemm batu għandu xi qassisin u leviti biex jistaqsuh, int min int? U stqar bla ma ċaħat, jien minix il-Messija. Huma reġgħu staqsewh, mela min int? Elija. Minix qalilhom. Int il-profeta? Le, weġibhom. Imbagħad qalulu, mela min int? Biex nagħtu tweġiba lil dawk li batuna. Min tgħid li int? U wieġeb kif qal il-profeta Iżajja. Jiena l-leħen ta' wieħed jgħajjad fid-deżert, wittu it-triq tal-mulej. Issa dawk il-messaġġiera kienu min-naħa tal-Fariżej u huma staqsewh, mela kif qiegħed tagħmel la m'intix il-Messija u la Elija u lanqas il-profeta? Jiena nagħmel bl-ilma, weġibhom Ġwanni, imma f'nofskom hemm wieħed li intom ma tafux u li ġej warajja. Jien anqas ma jistoqli inħoll il-qafla tal-qorq tiegħu. Dan ġara f'Betanja, in-naħa l-oħra tal-Ġordan, fejn Ġwanni kien jagħmel il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Insellmilkom lilkom u dawk li kollha qegħdin isegwuna permezz tal-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali. Ħuti, ma jeżistix miliet nisrani. Ma teżisti l-ebda forma ta' grotta, ta' presepju. Ma tista' toħloq l-ebda ambjent ta' miliet. Nirrepeti, nisrani jekk twarrab it-tliet personaġġi ċentralissimi, it-tarbija Ġesu, Giuseppi u Marija. Mingħajr dawn il-miliet huwa vojt, huwa duħħan. Huma li bdew din il-ġrajja li kienet kapaċi taqsam iż-żmien fit-tnejn.
U dan l-istess raġunament ngħiduh għal żmien l-Avvent marbut ma' San Ġwan il-Battista. Iż-żmien tal-Avvent ta' tħejjija, ta' preparazzjoni, il-personaġġ prinċipali li l-Knisja tippreżentalna huwa Ġwanni il-Battista. U li kellu missjoni ċentrali, prinċipali, Kolossew li ħejji triq li jurina imma li jgħidilna minnu dak il-ħaruf ta' Alla. Araw il-ħaruf ta' Alla li jneħħi id-dnub tad-dinja. Din l-espressjoni tant profonda, tant qawwija tinsab fil-Vanġelu ta' San Ġwan fil-bidu tiegħu u li l-Knisja fil-liturġija tagħha f'kull qudiesa ħadet dan il-kliem tal-Battista. Il-Battista jindika Ġesu u jippreżentah bħala il-ħaruf ta' Alla. Il-persuna ta' San Ġwan Battista. U s-silta tal-Vanġelu li għadna kemm smajna li qiegħda f'dak li aħna nsejħulu fil-Vanġelu ta' San Ġwan, il-prologu, prologos qabel il-kelma u li San Ġwan din is-silta kitiba meta diġà kellu parti kbira mill-Vanġelu tiegħu lesta aħna nafu li l-Vanġelu ta' San Ġwan qegħdin fis-sena 90 tafux 95 meta t-Tempju ta' Ġerusalemm diġà kien iġġarraf mir-Rumani minn Titu u li jillu tferxu u li bdew jimbtu ċerti tagħlim qarrieq b'mod speċjali d-doċeti li kienu jgħidu li Ġesu huwa biss fantażma. Ma jeżistix jekk, taħseb li huwa Ġesu, taħseb. U Ġwanni allura jikteb dan il-biċċa kbira tqila tal-Vanġelu, il-prologu, u b'mod speċjali il-vers 14 meta jgħid il-verb sar laħam, sar bniedem u ġie jammar fostna. Issa f'dan il-prologu għandna l-ewwel silta. Kien hemm raġel mibgħut minn Alla jismu Ġwanni. Raġel mibgħut minn Alla. Dik il-kelma, dak il-verb mibgħut ifakkarna minnu mitħla kif għandi naħseb tal-Vanġelu, u hekk. Alexander George Preka kunu ħbieb tal-Vanġeli. Ifakkarna dak il-verb fit-tħabbira li kellu Zakkarija missier Ġwanni. Dan issa l-Vanġelu ta' San Luqa, l-ewwel kapitlu. Meta messitu x-xorti fix-xjuħitu daħal ġewwa fit-taqsima fid-debir tat-Tempju biex hemmhekk joffri l-inċens idur madwar l-artal u joffri l-inċens bħala ringrazzjament lill-Alla. L-istudjusi jgħidu li kien jidħol darbtejn kuljum fil-għodu u fil-għaxija li kien il-ħin ta' fil-għaxija. U hemmhekk Zakkarija kellu tħabbira minn Gabriel, għallu mini għallu jien Gabriel. Alla kbir, el-gibbor, Gabriel, għallu jien Gabriel, li qiegħed quddiem Alla. Għallu kun naf li jittalba tiegħek Gabriel li Zakkarija instemet. It-talba tiegħek instemet. U x'kien jitlob Zakkarija u martu Elisabetta li kienu nies qaddisejn ġusti jgħid San Luqa. Kienu jitolbu li jkollhom tarbija. Li jkollhom tarbija. U jgħid għaliex għax Elisabetta
ma setax ikollha tfal. Mela t-talba tiegħek instemet. U allura għandna l-Ġwanni il-mibgħut. Ħankomplu nidħlu fl-ambjent ta' din ix-xena. Elisabetta tfakkarna l-istess ħaġa f'Abram u Sara, anki dawn. U kien hemm 3 anġeli tkellmu f'isem persuna wieħed u wieħed l-Abram qallu bħallum sena nerġa' niġi u martek Sara ikollha iben. U l-oħra daħket qallu jiena xieħa. U semmet it-tifel tagħha jitħak għax daħket. Koppja oħra huwa l-istess tifel tagħha, Iżak, u martu Rebekka. L-istess. Iżak jitlob il-mulej għal martu għax kienet sterili u l-mulej sama it-talba u Rebekka martu tqalet il-Ġenesi, it-tieni koppja. It-tielet koppja u anke hawnhekk dejjem nikkonkludu l-aħwa. Il-qawwa tat-talb taf il-qawwa tat-talb, il-fidi fit-talb. Anna u r-raġel tagħha Elkana marru fit-tempju ta' Silo, ġifieri din 1000 sena, aktar minn 1000 sena qabel Kristu, kien hemm Eli il-qassus il-kbir u ra mdejqa il-din għandna Alla ċanfar daqsxejn, ħasibha Alla fis-sakra mora jgħidlu l-lejl, qaltlu jiena mara mdejqa. Għax hemm l-istorja interessanti ta' Alla mur bislim. Isemmaw l-istess verb. Alla ta' Izrael sama it-talba tiegħek. L-istess verb fit-3. Abram, ibnu Iżak, issa din il-mara Elkana. U jagħtik kull ma tlabtu. Sama. Mela Ġwanni huwa il-mibgħut. Il-mibgħut għat-talb ħerqan ta' Zakkarija u martu Elisabetta. Dan il-mibgħut imbagħad hemm dak il-pass iktar qawwi meta ssir il-laqgħa bejn iż-żewġ ommijiet Marija ta' Nażaret u Elisabetta għajn Karim jiltaqgħu u t-tarbija fil-ġuf ta' Elisabetta taqbeż bil-ferħ. Ġesu ħuti mhix ċajta. Tittemmen għadu magħluq fil-ġuf ta' ommu Marija xar wara tħabbira l-iktar. U beda jqassam il-grazzi, l-għajnuniet, beda jferraħ, illum jum il-ferħ. Il-ferħ mhux huwa persuna, il-ferħ huwa Ġesu. M'hemmx ferħ minn m'għandux il-Ġesu miegħu. It-tarbija qabżet bil-ferħ. Għax qabżet bil-ferħ it-tarbija f'ġuf Elisabetta? Għax iltaqet ma' Ġesu. Il-ferħ. Qabżet bil-ferħ. Mibgħut, dan huwa l-mibgħut, l-ewwel kelma. Mibgħut minn Alla. U għalfejn ġie mibgħut dan Ġwan? Għalfejn, x'inhu l-iskop, x'kien? Għalfejn. Ikompli l-Vanġelu. Dan ġie mibgħut. Għaw kelma ħat irritorna 3 darbiet. Kelma, meta il-kelma tirrepeti ruħha, ifisser minn kitibha jrid jagħmel enfasi fuq dik il-ħaġa, jirrepetija l-kelma xut, xhieda. Dan ġie, ara isimgħu. Bħala xhieda biex jixhed għaddaw
biex kulħadd jemmen, ma kienx hu id-dawl, imma ġie biex jixħed għad l-istess kelma f'vers wieħed tirritorna 3 darbiet. Il-kelma xut, martirija, martri, minn hemmhekk ġejja l-martri li taw xhieda. U Ġwanni, San Ġwan din il-kelma xut, xhieda jektibha 20 darba fil-Vanġelu tiegħu. 20 darba. Ħantikom ftit eżempji. Per eżempju Ġesu jgħid, ma kellu ebda, San Ġwan jgħid għal Ġesu. Ġesu ma kellu ebda bżonn ta' xhieda, ebda bżonn ta' xhieda. Darba oħra jgħid, għamlek qed jagħmel ħalfa San Ġwan fuq il-Kalvarju meta nifdu l-Ġesu bil-lanza. Ġesu mejjed. U San Ġwan li kien għall-Evanġelista li kien preżenti xut jgħid dan qiegħed isemmu jixhed, qiegħed jaħlef minn ra bajnejh. U ħaj jirrepetika l-kelma u x-xhieda tiegħu hija minna. Emminu jiġifieri li Ġesu mejjed ġem minn fuq u li minn ġembu ħareġ demmu l-kelma xhieda martirjon. U Ġwanni l-Battista ġie biex jgħid u fuq kollox biex jixhed ħuti. Għad-dawl. U tirrepeti ruħha, Ġwanni ma kienx id-dawl, Gustusa, ma kienx id-dawl, mela x'kien? Għalfejn ġie mibgħut, imma ġie biex jixhed għad-dawl. Id-dawl. U hawnhekk nidħlu f'oċean ta' tifsir il-kelma dawl. Ġwanni jgħid li Ġesu dawl ġej jixhed għad-dawl. Interessanti ħafna interessanti illi Ġesu innifsu imbagħad il-qudiem f'waħda mis-seba' autodefinizzjoni, ġifieri Ġesu għandna 7 darbit meta jgħid minnu fil-Vanġelu ta' San Ġwan, in-numru 7, bħalma jgħid 7 mirakli San Ġwan. 7 autodefinizzjoni, jien jgħid Ġesu minnu. Per eżempju, Ġesu jgħid jiena hu l-ħobs, ħanidhomkom, il-ħobs tal-ħajja. Ħanaqbeża tad-dawn ħalli għall-aħħar. Imbagħad darba oħra jgħid Ġesu jiena hu l-bieb, Gustusa, l-bieb, Ġesu bieb. Imbagħad ikompli fl-istess kapitlu, jiena ir-raj, propjament ir-raj is-sabiħ. Hopojmen hokalos, aħna traduċejnija tajjeb. Gustusa din ta' Ġesu jgħid li hu sabiħ, ir-raj is-sabiħ. Raj. Bat fil-kapitlu 11 wara waqt il-kustjoni ma' Marta fuq il-qawmien ta' huwa jgħid jiena u l-qawmien u l-ħajja il-qawmien minu kapaċi jgħid din il-kelma fid-dinja. Jiena u l-qawmien. Waqt l-aħħar ċena żewġ autodefinizzjonijiet jiena u t-triq il-verità u l-ħajja. U aktar lura wara jkompli jitkellem dak id-diskors jgħid jiena id-dilja vera, id-dilja. U baqgħedin id-dawl, jiena d-dawl tad-dinja, id-dawl. Ġwanni ġie biex jixhed għad-dawl u Ġesu meta kien hemm il-festa tal-Erejjex u fil-festa tal-Erejjex ġurnata minnhom hija l-ġurnata tad-dawl, Ġesu qed jara dik ix-xena,
in-nies bid-dwal f'idejhom kien hemm skont Giuseppe Flavio kien hemm żewġ gandlieri kbar, kbar, għoljien, kienu jitelgħu jixelwhom bis-sellum u x'kien jixelwhom idawlu il-belt ta' Ġerusalemm. Immaġinaw dak id-dlam. U Ġesu kien preżenti għal din il-festa tal-Erejjex u jara dak id-dawl. U Ġesu jgħid jiena hu id-dawl tad-dinja, jiena d-dawl. U Ġwanni il-Battista ħut il-Eżies ġie biex jixhed għal dan id-dawl. Ġesu id-dawl tad-dinja. Inkomplu. Ix-xhieda ta' Ġwanni, reġgħet irritornat il-kelma, kienet dejn issa, ħanidħlu fid-dettall iktar. Lut minn Ġerusalemm kienu nies Lut nies ta' ċerta seta taf, ta' ċerta responsabilità. Batu, infatti jarkom veru, batu għandu Ġwanni xi assessin u leviti biex jistaqsuh. Dawn ix-xogħol tal-assessin u tal-leviti kien purament fit-tempju, meta minn bagħad il-dawn kellu responsabilità mit-tempju ta' Ġerusalemm u bagħad il-assessin, xi assessin u xi leviti għand Ġwanni x'bagħtu jistaqsuh. Mistoqsijiet diretti m'hemmx kantunieri, mistoqsijiet diretti. X'istaqsew? Int min int? Int min int? Għax staqsew int min int? Ġesu il-dawn in-nies x'kif kien qiegħed jinkwetawhom biex bagħtu assassin u leviti għand dan il-personaġġ bniedem li jibes dik il-kwalità tal-bies, xib li jagħmel il-penitence. Int min int? Int bliema seta' qed tgħallem u tagħmel. Se nitkellmu fuq il-Magħmudija. Int għaliex titkellem daqshekk qiebes, tisfida. Meta jgħidulhom intom li fat, intom midin bejn, tissikkaw il-ħadd fuq it-taxxi. Min għandu żejjed hemm il-fejr. Dan Ġwanni Ġwanni. Allura int min int? Stqar bla ma ċaħat. Stqar bla ma ċaħat. L-ewwel waħda. Jien minex il-Messija. Il-Messija kapital. Il-Grek għal kelma Messija jaqra Christos, Kristu, uk ejmi Christos, jena minex il-Kristu, għaliex. Għax il-kelma Christos bil-Grek, bil-Ludej hija maċaħ, bil-Malti Messija, dak li jiġi mimsuħ mid-dluk. Mena f'dik il-kelma Messija, maċaħ, timsaħ, tidlek, Ġesu qed jiġbor 3 taqsimiet ta' poplu li kienu jindilku qabel ma jibdew il-missjoni tagħhom. Ħalli ma niġrejx, ħalli ma nitfixklux. Min huma dawn it-3? Assessin, slaten u profeti. Qabel ma dawn jibdew il-missjoni tagħhom kienu jidilkuhom biż-żejt ta' żebuġa. Għax il-missjoni tagħhom kienet waħda nobli. U once li inti midluk, anki jekk, sandikom eżempju, anki jekk bat triq ħasina, id-dilka għada fuqek. Ħantikom eżempju ta' bniedem midluk u xi fisser tkun midluk.
L-ewwel sultan li ġie midluk huwa Sawl. L-ewwel sultan, Sawl. Tgerfex dan ir-raġel, dan is-sultan. U nibet David. Dilku sultan Samuel. Sawl induna li Samuel li David qiegħed jikber fil-popolarità u qed jonqos u għalih. Sawl għal David. U sewwa taf kien jistiednu biex jiġi jdoqlu l-arpa. Sawl hawnhekk fuq il-poltruna u David idoqqu ma ġembu Sawl kien ikollu l-lanzi. Jaqbad lanza minnhom u jixħitilu l-David biex joqtlu. U David kien jiżgiċċa. Dan l-iskrittura mhux jien, ta' l-iskrittura. Allura nibtet mibeda. Sawl. Darba, għax kult jeżis ir-rota d-dowr taf, ir-rota d-dowr. Darba Sawl daħal jistrieħ ġo qar. U kombinazzjoni jew mhux daħal David ukoll bis-soldati miegħu u s-soldati x'ħin raw lil dan Sawl għajjen rieqed ġo doklar. Is-soldati qalu lil David għaw l-okkażjoni aqbad ix-xapla u oqtlu. Imma semmaw x'kienet ir-risposta ta' David. Sena għattilkom, ret joqtlu Sawlu, mibedu, ġeldu. Ara kif irrisponda biex nurikom il-dilka ta' żejt, ara x'irrisponda David il-dawk is-soldati. Għallilhom iħarisni il-mulej. Ma jkun qatt li nagħmel dan lil sidi. Għax sidi isimgħuha ġejja. Il-midluk tal-mulej. Sawl minkejja li tgerfex imma kemm midluk mela jien qatt ma sa nasal biex immitt idejja fuq il-midluk tal-mulej. Jiġifieri irrid nasal jien il-qassis, is-sultan u l-profeta tal-Antik Testament ftakru dak is-salm, bħal żejt jinżel ma' ras ta' Aaron, abbundanza fuq il-leħja, u għans li jint midluk biż-żejt. U Ġwanni jwieġeb għax aħna hemmhekk iridu naslu, Ġwanni jwieġeb u jgħid jemminex mill-Messija, jemminex il-Kristu, jemminex il-midluk. Jemminex. U l-inkjesta tkompli. Mela x'int? Tieni osservazzjoni, tieni domanda. M'intix il-Messija, m'intix sultan, m'intix profeta, m'intix qassis, Mela x'int? Mela min int? U jgħidulu, int Elija? Minix qal? Elija. Għax qalulu, għax fost 16 il-profeta, 4 kbar u 12 żgħar. Iżajja, Eżekjiel, Ġeremija u Danjel, l-4 profeti kbar għax kitbu ħafna. 12 żgħar, Amos, Ġona, Abdija, Zakkarija, Malakija, 12 żgħar. Ġoel. Fost dawn il-Elija jsemmulu, int Elija. Għax il-profeta Elija l-aħwa
kemm bniedem mhux kombinazzjoni, il-bieraħ smajna ktieb ieħor tal-iskrittura. Isemmu ħalli ma ninfixlux ta'. Il-bieraħ l-ewwel lezzjoni kienet tikkonsisti fil-li qrajna silta mill-ktieb ta' bin Sirak. Ifaħħar il-profeta Elija u jgħid hekk ara qal Elija Elija qisu nar. Il-profeta u kelmtu kienet taqbad bħal jgħid Elija bħal ħuġġiġa. Għalhekk qalulu meta semmeħ jibpriedka dik il-qawwa ma jibżax il-Battista. Għallu int Elija, int Elija. Elija ċanfar is-sultan Akab u l-martu Ġeżabel tal-li qatlu il-Nabot u serqulu l-għalqa ta' dwili. Elija tafu der ma' Mosè fuq il-muntanja Tabor. Il-Lut għalmen il-Lut ortodossi meta jagħmlu ċirkonċiżjoni li tfal tagħhom ħallu siġġu vojt għax jemnu li fuq dak is-siġġu jiġi l-profeta Elija. L-isem ta' Elija, ara kemm profeta qawwi, ismu fil-Bibja jissemma għal 113 darba Elija. Minn dawn 29 darba fit-Testament il-Ġdid, Elija. Għalhekk qalulu inti Elija. Minniex qalilhom ta' minniex Elija, minniex it-tieni. Jerġgħu jagħmlu li domanda oħra. Int attenti bl-artiklu int il-profeta hawnhekk profeta kapital. Int it-tielet domanda. Int il-Messija? Int Elija? Ma qal l-aħħar waħda. Int il-profeta? Min kien dan il-profeta fil-ħsieb tal-Lut? Kienu qegħdin jistennew bniedem kbir ieħor bħal Mosè. Id-Deuteronomju jgħidilna hekk. In-nies kienu jistennew il-mirakli, kienu dan u tassew il-profeta li għandu jiġi. Meta lil-Battista qalulu int il-profeta, bl-artiklu il-wieħed. Qegħdin nistennewh mena int. Il-profeti tkellmu dwar dan mena int. Beġibna, int il-profeta. U Ġwanni jerġa' jiċħad it-tielet darba. 3 ċaħtiet, le minix il-profeta. Ma kienux kontenti ma kienux kontenti, għara kamu sabiħ ta' fil-qari il-Vangel kamu sabiħ. Mela minint, mela minint. Mintix il-Messija, mintix Elija, mintix il-profeta, mela minint. Aħna, qegħdin jgħidulu il-Qassisin u l-Leviti, aħna għandna nagħtu tweġiba il-dawk li bagħtuna. Min tgħid li int, aħna x'se mmorru ngħidu għalejk? Mit-tempju, il-kapijiet tat-tempju kienu semgħu dan Ġwanni x'kien qed jagħmel, x'kien qed jgħallem, kemm kien qed jgħammet. U kienu jmorru isemgħu l-Vanġelu dwar il-Magħmudija. Dwar il-Magħmudija din kienet tinkwetawhom. Ġwanni jgħammet u l-oħrajn jistqarru d-dnubiet. Isemgħu xejn il-Vanġelu. U kienet tmur għandu għand Ġwanni Ġerusalemm u l-Ludija kollha. U l-inħawi kollha ta' madwar il-Ġordan. U kienu jitamdu minn Ġwanni fi xmara Ġordan huma u jistqarru d-dnubietom. Din ma kienetx. Il-kapijiet tat-tempju meta waslulhom dawn l-aħbarijiet tmur għandu Ġerusalem
u l-ludija, dan San Matew, u l-ludija kollha, qalu dan, isimgħu Luqa. In-nies kienu jmorru beħġarhom għand Ġwanni biex jitgħamdu. Dan li Ġwanni kien qed jagħmel, il-kapijiet ta' Ġerusalemm tat-Tempju, Fariżeju b'mod speċjali s-Saduċej, il-klassi għolja, inkwetathom, ridu jsiru jafu minnu dan Ġwanni. Mena int min tgħid li jint? Aqtaħħa, min int? Issa fil-mentalità semitika meta tgħid ismek, inti tikxef il-missjoni tiegħek tikxef min int, tikxef x'int, iktar u iktar meta tgħid ismek u tgħid issemmi wkoll isem missierek. U iktar għax hemm dak ma kellhomx kunjomijiet, l-isem tal-missier, l-isem tan-nannu, bin. Mela meta tikxef tgħid x'ismek, allura għidilna int min int. U Ġwanni ħajwieġeb. Jien il-leħen jiena il-leħen ta' wieħed jgħajjat fid-deżert. Wittu it-triq tal-mulej. L-ewwel nett. Leħen. Jiena leħen. Santu Wistin meta jikkummenta din id-definizzjoni li l-Battista jagħti tiegħu innifsu leħen. Jgħid Santu Wistin jgħid leħen inqas għandu qawwa mill-kelma, mill-fonus u verbum u logos. Fonus għaddej imma l-verbum. Jgħid il-leħen Santu Wistin ma jġor fih ebda tifsira ċara u preċiża leħen. Jisu eku, imma il-kelma u Ġwanni jgħid li huwa leħen. Arlaq xejn xi kwalità ta' umiltà. U biex ikompli jumilja ruħu leħen fid-deżert. Issa d-deżert tista' tħares lejh minn żewġ aspetti. Negattiv u pożittiv. Ħanejt kelma. Deżert taħt taqsima negattiva, post ta' dwejjaq. Post fejn ma hemm l-ebda forma ta' ħajja. Ramel, tagħmel esperjenza biex tkun taf ramel. 3 sigħat is-suq u għadek tramel. Tiltaqa' ma' annimali selvaġġi. X'jieklu m'għandhomx għax deżert allura feroċjati. L-istess Lut kienu jafu meta jagħmlu l-festa tal-maħfra tad-dnubiet u l-qassis il-kbir kien qiegħed ideħ fuq l-annimal, fuq il-bodbot u jgħaddilu d-dnubet tiegħu u d-dnubiet tal-poplu, bat jaqbdu dak l-annimal u jitolqoh jiġġerra waħdu fix-xari, fid-deżert. Mur waħdek, id-deżert. Imma jista' wkoll ikun post pożittiv, post tal-kwiet, fejn tikkontempla jint u n-natura. Il-profeta Eżekiel jgħid jennieħu ir-ruħ fil-kwiet, fis-solitudni u hemm fis-solitudni, hemm fid-deżert nitkellem magħha. U Ġwanni jgħid jażel il-post leħen fid-deżert. U dan il-leħen fid-deżert x'jgħid? Ħejju it-triq tal-mulej. Leħen wittu it-triq tal-mulej. U hawnhekk
wittu it-triq hawnhekk Ġwanni qiegħed jagħmel jirreferi għal profeta Iżajja meta jgħid l-istess kliem. Iżajja jgħid ħejju it-triq tal-mulej. Ġwan attenti issa, Ġwanni jgħid wittu it-triq tal-mulej. Fejn hi d-differenza? U għaliex hemm id-differenza? Il-profeta Iżajja, din il-kwotazzjoni li Ġwanni jikkwota l-Antik Testament, il-ċirkustanza tagħha, l-ambjent tagħha kien meta l-poplu fl-eżilju wara 50 sena fl-eżilju wasal iż-żmien li jirritorna. Ċiru jagħti digriet li min irid jista' jirritorna lejn Ġerusalemm. U allura jgħidilhom ħejju triq, taf għandkom triq hawnhekk f'sens materjali, triq twila triq jibsa. U kienet veru triq twila 1120 kilometru. Mixja 700 mejl mill-Babilonja biex jirritornaw Ġerusalemm. Mela din it-triq hemm bżonn tippreparawha. Tkunu tafu li ħadd iltaqgħu ma' ħafna ostakli, wittu it-triq. Ħejjuha ppreparawha. U Ġwanni jikkwota lill-Iżajja imma jbiddel il-verb. Jgħid wittu it-triq tal-mulej. Għamluha lixxa mingħajr ħotob. Neħħu tfixk, din importanti, neħħu tfixkejl fit-triq. Għaliex Ġwanni qallhom hekk? X'inhu l-kuntest spiritwali meta Ġwanni lil dawn in-nies jgħidilhom leħen ta' wittu t-triq. Ġwanni taludi li kien jaf illi għan dawn il-Lut il-Farizej matul iż-żmien ħolqu u vvintaw ħafna diffikultajiet u ostakli biex wieħed jissuperahom u jobdihom u jagħmilhom. Kmandamenti, preċetti u tradizzjonijiet wasluhom għal 613 wieħed. Ejdu li intom biex tħarishom u tosservaw. Iktar għamlu it-triq iebsa u diffiċli biex tasal milli timxija, milli ħafifa. U Ġwanni fi kliem ieħor qed jgħidilhom wittu huwa t-triq. Dan il-ħafna diffikultajiet, dan il-ħafna tradizzjonijiet li ma jfissru xejn, warbuhom ħatimxu t-triq. It-triq tillixxew twittu huwa. U dan huwa veru ara Ġesu, kemm hu veru. Ara x'qalilhom darba Ġesu meta kien jitkellem qiebes mal-Farizej. Ara x'qalilhom. Ħaġa tal-għaġib, għallhom ħażin għalikom intom il-kittieba u l-Farizej. U ċoħ boħra. Intom talqu is-saltna ta' smewwiet għal bnedmin. Żgur daqshekk diffikultajiet. Inti qed tagħlaqlu l-bieb. Intom talqu s-saltna ta' smewwiet għal bnedmin. U la intom ma tidħlu fija. U lanqas, isemgħuha proċess, u lanqas tħallu lil ħaddieħor
li jkun irid jidħol. Għax qegħdin tfixkluh, tagħmlulu ostakli, iddejquh, tradizzjonijiet li ma jfissru xejn. U Ġwanni, mingħajr ebda kantunieri qed jisħaq, qed jisammar fuq l-istedina biex jumwittu, niffaċilitaw lil ħaddieħor it-triq li twassal. Għalhekk qalilhom u biddel ftejt imma ħafna minn dak il-verb tal-profeta Iżajja. Il-kuntest ma kienx l-istess. Ġwanni qed jgħin in-nies biex jimxu bit-triq tas-salvazzjoni. Ġwanni il-mibgħut biex jgħin il-poplu jiltaqa' mal-Messija mingħajr ħafna diffikultajiet. L-aħħar ħsieb għax il-ħin. Jien nagħmel bl-ilma ħanaqbes ta'. Imma f'nofskom hemm wieħed li intom ma tafuhx. Anki skont il-ħin, iż-żmien kronoloġikament, bejn il-missjoni ta' Ġwanni fl-apert u l-missjoni ta' Ġesu, anqas kien hemm sena differenza. Ġwanni anqas ħareġ qabel Ġesu sena qabel, għax Erodi ta' ħxida qatlu. Ġwanni jgħidilkom f'nofskom hemm wieħed li intom ma tafuhx. F'nofskom. Fiżikament Ġesu ma kellu xejn x'jażlu mill-oħrajn xejn. Għalhekk darba qalilhom ma temmnux lili jekk minn persona, emmnu t-tagħlim u l-mirakli li qed nagħmel. F'nofskom. Ġej warajja, jiena qed nippreparalu, qed ngħidilkom wittu triq. U dan li hemm f'nofskom jien ma jistħoqlix inħoll il-qafla tal-qorq. Hawnhekk Ġwanni qed jagħmel żewġ referenzi għat-test, waħda għat-Testament il-Qadim u l-oħra għad-Drawwiet. It-Testament il-Qadim, il-famuża liġi tal-Levirjat, m'għandi żmien infisser, li waħda immutilha r-raġel u ma jkollux tfal għandha dritt jieħu l-ħuħ u jekk ħur il-mejjed ma jaċċettax li jiżżewweġ il-mara ta' ħuħ, tagħmel ġest li tħoll il-qfieli taż-żarbun tas-sandli u tgħidlu jiena m'għandix naqsam miegħek. Waħda. It-tieni interpretazzjoni hija iktar reali u vera tal-iskjaf. Meta sejd l-iskjaf jidħol id-dar, Ġesu qalilna mhux ħajjgħidu ġibli l-ikel, ejja mmur kull, l-ewwel nipprepara, l-ewwel nitnaddaf, inneħħi l-ħwejjeġ kollha trab, ġibli l-ilma, inbiddel is-sandli l-qorq, imbagħad nersaq u għalu dan huwa ix-xogħol tal-iskjavi. U Ġwanni qiegħed jgħid li jien lanqas dan ix-xogħol tal-iskjav ma jistħoq li nagħmel quddiem dak li hemm f'nofskom. Hekk uħuti umilta akbar minn dejni. Ma nafx jien ta' Ġwanni l-Battista. Imbagħad jagħlaq is-silta għax importanti ta' jiena sibt ħafna eżempji, imma m'għandna żmien, telaq iż-żmien. Għax hija importanti, Ġwanni jgħid anki fejn. Dan ġara f'Betanja, in-naħa l-oħra tal-Ġordan, mhux Betanja ta' Lażru, Marta u Marija, Betanja oħra. Jien sal-ħames kapitlu sibt 10 postijiet li Ġwanni jsemmi meta biex juri l-importanza. Pereżempju, Filippu kemm minn Betsajda, Natanael semmi l-Nazaret,
l-ewwel miraklu f'Kana, nibqgħu sejrin, isemmi l-Kafarnawm, isemmu kemm sabiħa din jgħid wara l-miraklu, niżel Kafarnawm u ommu għax ommu kienet f'Kana fil-miraklu, mhux jaqaltlu ma għandhomx inbejt, wara Kana marru Kafarnawm mara jsemmija. U Ġwan ħanalaq, u Ġvanni jgħid dan il-diskors tal-Battista din ix-xhieda ġrat il-Magħmudija f'Betanja in-naħa l-oħra tal-Ġurdan. Ejjew ħuti din il-ġimgħa li fadlilna qudiemna hekk ninġabru iktar, nieħdu sehem, attenzjoni kbira għal qarja għall-kelma. Nistedinkom sabiex hekk b'imħabba kbira qed ngħidilkom naqbdu dak il-ktieb li tqassam fil-familji talb l-amment, nsibu xi talb u nħossu il-preżenza ta' Ġwanni Uwis iktar ta' Alla magħna l-Emmanweli magħna u fostna. Ejjew issa inkantaw flimkien it-talba li jgħallimna Sidna Ġesu Kristu. Il-barka ta' Alla tinżel fuqkom
għaddiskom u tweżinkom bi Kristu Sidina. Amen. Għadna kemm wassalnilkom ir-riflessjoni tal-Lectio Divina għat-tielet ħadd tal-Avvent, il-liturġija tal-kelma li l-Knisja toffrilna f'dan il-ħadd tal-ferħ. Twaslet minn Monsinjur Lawrenz Xiberras. Infakkarkom illi tistgħu terġgħu issegwu din il-Lectio Divina fuq il-YouTube channel tad-Djoċesi ta' Għawdex jew anke fuq il-paġna ta' Facebook tal-istess Djoċesi. Grazzi lilkom kollha li kontu maquda magħna b'mod dirett jew qed issegwu xi waħda mix-xandiriet fuq ir-radju jew it-televiżjoni. Infakrukom illi il-ħadd li ġej mhux se jkollna l-Lectio Divina bħas-soltu fis-6:30 ta' filgħaxija peress li jkun lejlet il-milied u għalhekk minflok il-Lectio Divina tixxandar l-għada nhar il-milied dejjem fis-6:30 ta' filgħaxija. Insellmulkom. Tu flartis